Hija kwistjoni ta' gosti. Naraħu ngħidlek. Le, huwa stil sabiħ. Biss, x'jagħmlu l-Juventus, u x'nagħmlu l-Milan, u x'jagħmel dak, u x'jagħmel ieħor huma Biċċa tagħhom, ma nistgħu nagħmlu xejn. Ġifieri aħna nistgħu nagħmlu dak li tolqot lilna. Tixtri flok u tkun entom fis-sales. Il-bqija Dak ir-rigward. minn hawn ma tistax tagħmel ħafna. Le, jiena li qed ngħidlek hekk huwa għaliex aħna ngħidu isma' dawk l-aħjar il-plejers għaddejn aħna dejjem bl-istress u dejjem b'ħaġa u dejjem b'oħra. Però ħafna ngħidu dak ħajtu jitrenja rejn kemm għandi stress, kif nista' nitrenja. Meta nkunu għaddejjin minn moment stressanti fil-ħajja tagħna, għandna nitrenjaw jew għandna niffukaw fuq il-problema biex insolvuha u ma naħlux kien fi training. Għandek tagħmel aktar exercise u mhux anqas. Għax inkella inti bla ma trid ġan bin-nervi li ħatibni, bl-istress, jew ħad iżvugah fl-ikel kif jagħmlu ħafna nies. Jew ħad iżvugah mal-partner, mar-raġel, mal-mara, jew mat-tfal. U mbagħad ħafna dispjaċir. Vija u va, tiżvoga fl-ikel, jew tiżvoga fin-nies, jew fis-sigaretti, jew fl-alkoħol, 99% ħaj dispjaċik. Allura x'l-aħjar? Mhux aħjar illi dak niżvugah xorta, imma fl-exercise illi qed jagħtini ġisem isbaħ, ġisem jaħdem aħjar, ġisem aktar kalm, lejl aħjar, filgħodu aħjar għax ħadqum aħjar grazzi għar-raqda li għadu kemm kellek, ħadkun iktar produttiv, iktar enerġetiku u kollox. Aw trid tagħżel fiex ħadd iżvoga dak l-istress. Hemm min ukoll, u forsi min qed jarana jaf min għadda minn dil ħaġa jew jgħaddi minnha hu stess, illi jekk inti ma tiżvogax f'xi ħaġa laqqas f'xi ħadd dak li n-nies aħna sejħulhom jiġmaġu fih, dak huwa wieħed mit-traits illi minħabba fih jiżviluppa ansjetà u ġieli anke forom oħra ta' depressjoni. Tabib minix u mhux se noqgħod immur hemmhekk, però dawn huma affarijiet ġenerali illi nisimgħuhom ta' spiss. Allura, għażel l-iżvok tiegħek. Imma għax inti koll, meta jgħat taħt stress, għandek ċertu qtiħ ta' qalb, ġifieri mingħajr ma trid tibda tħossok daw il-palpitations u hekk ikollok uġieħ ta' ras, kif ħajkollok aptit? Ġieli qas iżżarbu ma jkollok aptit tilbes. Prosit. U dak li għamillek l-istress u anke speċjalment ansjetà qawwija li kważi taqtak mill-kumplament tas-soċjetà. Isek ma tkun tidher imkien, ma tkun trid tagħmel xejn, eċċetera. Imma anke tobba jgħidulek ġan, isma' għall-ansjetà, għad-depressjoni, għall-istress m'hawnx aħjar mill-exercise. Għaliex? Għax fost oħrajn number one inti qed tiċċaqlaq. U bl-Ingliż jgħidu ġan, motion creates new emotion. Mela meta inti bdejt tiċċaqlaq, bdejt tibdel l-istat emozjonali. Motion creates new emotion. Mela pereżempju ġieli għaddejt minna jien ukoll, mhux billi jiena coach, imma jekk pereżempju jkolli problema u nindifhem fiha, ejsek aktar ma tewden, aktar ma tipprova solvija dak il-ħin, aktar teħel. Għax ejsuk moħħok, isu għandek CD u bdejt tilab dejjem erba' diski, tipprova twar l-istess soluzzjoni. Ġieli tinqala minn dik il-problema, tinqala minn dak il-post fejn qiegħed. U għax bdejt tagħmel xi ħaġa oħra, bdew jiġu kidejja ġodda wkoll. Għax again, motion creates new emotion. Mela, anke l-istress, jekk l-istress qed jikkawżalek palpitations, qed jikkawżalek uġieħ ta' ras, inqala minn hemm. Għax ħadibqa l-istess jew ħad iġi kar. U għamel xi ħaġa differenti. Ġifieri biddilha r-rutina tiegħek. Biddilha r-rutina. Tagħmel taħseb kif kont taħseb ara li tmur għal xi ħaġa oħra. U daw min jgħid li mat jgħid li jien nismak tipriedka li pereżempju inti tagħmel l-exercise l-ewwel ħaġa filgħodu. Jgħidulek jaqrat li biċċa u ġieħ ta' ras nofsinhar u filgħaxija x'nagħmel. Dawn l-istess ħanajdlek illi inti qum minn hemm. Jekk tista' tmur mixja madwar il-blokka mur mixja madwar il-blokka. Jekk qiegħed l-istudios tal-PBS għandkom it-tul tal-kurutura u qod imxi ġej u sejjer. Saħħar bżonn tgħidu da x'qed jagħmel hawn. Tajjeb, jagħmel sew. Jagħmel moqbaj ma' widneħ, pereżempju ta' forsi x'ħadd mhux qed jirrispondi. Ħalli anke dak li jkun qed tara miskien da tipprova jċempel x'ħadd mhux jirrisponduh. Jekk inti tiddejjaq illi jgħidu da x'inhu jagħmel. Tkun id-dar, tista' inti titla' pereżempju fuq il-bejt għall-arja. Illi inti għax sempliċement qiegħda għall-arja, normalment aħna nkunu f'uffiċini magħluqin, f'postijiet ma' l-arja ta' barra bil-kemm narawha. Ix-xemx minn nifisha ġan, ittik anke l-enerġija sabu li anke il-vitamini li tagħtik ix-xemx jgħinuk anke għall-anzjetà u għad-depressjoni. Apparti li vitamina partikolari, ix-xemx biss tista' tiegħek. Ekku. Ġifieri m'hemm xejn iktar fid-dinja li tiegħek. Mawx bħalek. U pereżempju d-dar laqbadna mad-dar hemm anke t-taraġġ. Tista' inti tajt isma' jiena ħanitlaw ninżel it-taraġġ xi ftit jew wisq. Għax permezz tal-movimenti li qed tagħmel permezz tal-exercise, inti qed tibdel l-istat mentali. Fosthom anke l-istress. Ma dak li ħanappella, iktar ma inti tkun mitfuna. Eżatt, ġo problema aktar għandek bżonn tiċċaqlaq u mhux anqas. Issa, wieħed
fatturi prinċipali li joħloq l-istress, ġifiri apparti r-relazzjonijiet, apparti x-xogħol u l-flus u l-ħbiberija, hija il-figura. U b'mod partikolari min huwa obes. Illi ħatmu kontent illi jkun obes, illi xi ħadd iħobbx il-kurvi jew inkella ikonx dik hija kwistjoni ta' gosti. Però l-obeżità ovvjament hija problema fiha nnifisha u ħadd ma jkun kontent fiha. U l-biċċajja dik illi dak li jkun jgħidlek meta jiena obes, dik il-massa ta' pis żejjed f'ġismi. Kif ħankun qed nagħmel l-eżerċizzju? Da mhux ħaj nispiċċa nkisser il-ġogi tiegħi. U jiena jekk qas niflaħ in-nifs ma jtinix nimxi 100 metru, kif ħatibatni nagħmel nofs siegħa mixi? Kif ħanagħmilhom? Huwa raġunament illi jagħmel sens, loġikament. Issa, Ġan, ħanitlaq minn punt illi kważi ma l-ebda kundizzjoni fid-dinja illi minħabba fiha ma tista' tagħmel l-ebda exercise. Iddur fejn iddur xi forma jew oħra ta' exercise ħassib. Jiena nħobb immur għal eżempji esaġerati biex dak li jkun jifhimni. Mela pereżempju hemm il-Paralympics. Tgħidli xejdulhom bil-Malti għax ma nafx ngħidha, Paralimpjadi. Nirringrazzjak. Illi issib atleti illi huma bla saqajn jew bla jdejn, illi taw qed jikkompetu f'livelli għolin ta' kompetizzjoni. Hemm driver partikolari, Alex Zanardi, illi dak kien driver tal-Formula 1 kellu accident mill-ar, jidir li spiċċa bla saqaj, mhux bla jdejn, jidir bla saqaj, u sar iċ-champion ta' sport partikolari li toqgħod tagħti bidejk. Ġifieri bniedem illi flok ma literalment qal ara naqra jiena mhix għaddin id-destin, tant kien bniedem illi jifhem u japprezza l-isport kemm hu sabiħ u importanti, illi kien jibrilla fi sport, weġġa fih kważi ħallih mejjed, qabad sport ieħor. U sar champion fih ukoll. Tgħidli ma Alex Zanardi kemm hawn ngħidlek wieħed, imma bħalu hawn ħafna affarijiet. Li huwa ġeri bil-roti. Ekku. Issa inti jekk għaddejt minn uġiħlem, uġiħlaw, osteoporosi, artrite, fibromyalgia, rajt anke s-sinjuri jitkellmu qabel. Dejjem hemmx tista' tagħmel. Anzi, ħajdulek illi exercise ħafif, jew exercise intensiv, skont inti x'għandek u x'm'għandekx, tista' tagħmel kważi f'kull ċirkostanza. Speċjalment meta inti kbira. Meta inti kbira iktar għandek bżonn. Għax hekk mhux ħatuża minn dak l-enerġija li kilt qabel, li xrobt qabel, li għadek ma ħraqtix, dik ħadibqa' tikkawżalek iktar problemi u hija jkunu reali Ġan. Jekk ma nagħmlux xi ħaġa fuq oġġett, dak l-oġġett mhux se jissewwa waħdu, anzi qari jista' jiġi. Ġifieri tibda xorta tgħidli. U mhux hekk. Pereżempju Ġan ejja ngħidu illi jiena nħoss li għandi l-bżonn, illum inti coach, ġejt niltaqa' miegħek, u ngħidlek, Ġan, ħanaħsibha naqra ta' għax għadni minn ix-xert nibdix illum jew il-ġimgħa d-dieħla. Normalment millum isir il-ġimgħa d-dieħla, mill-ġimgħa d-dieħla jsir ix-xahar ta' wara. Ma tagħmel xejn u l-problema tikber issirar. Ġifieri dik huma l-fatt. Ġifieri min qed jarana u obes għandu issa stess fejn jgħidlek għax naqta' nifsi, ma ħanix qed ngħidu mur għamel maratona. Naqblu. Għandu almenu jew jara min ħajkun qiegħed jakkumpanjah. Ekku. Jew jgħid isma' nagħmel 5 minuti bil-pass tiegħi. Jieħa ngħid waħda. Bil-5 minuti u jibqa' għaddej. Jieħa ngħid waħda, dejjem nappellaw illi dak li jkun jagħmel tal-inqas testijiet minn fuq s'isfel kull 6 xhur. Ejja ngħidu hekk. Issa, apparti minn hekk Ġan, min diġà jaf forsi għadu kemm għamel testijiet riċenti. U minn xi xibati, m'għandux aktar skużi, irid jagħmel appuntament, irid jagħmel konsultazzjoni xi ħaġa fuq ma' min jista' jgħinu. Imma jekk inti qisek tgħid ajma le, ma jmalaw, ma nafx għandi u nafx għandix, ibda minn tabib jew fiżjoterapista. Ħalli hu jgħidlek isma' sinjur jew sinjura, għamel hekk u evita hekk. U mbagħad ħu azzjoni fuqhom għax billi mort għand it-tabib u qallek x'tista' tagħmel u ma tagħmilhomx, ma solvejt xejn. Tlejtlu l-ħin anzi lilu. Għallajtlu lira. Li ma jħux pieċir, mbagħad jerġa' quddiemu fl-istess kondizzjoni. L-aħħar ħaġa għaliex niddejjaq biss nitkellem fuq ħadd ieħor. Tajjeb ħafna. Jien għandi ikla papali lejla, waħda minn dawk illi nħobb jiena. U ħalaxa. Mhux ma' Lawrence Makeup Artist. Le. Għax illum taf x'għamel? X'inhi Lawrence Makeup Artist? Illum qabad il-pinsell tal-makeup artist li għawaw. Floor Major tiegħi. U kien ħajħażiż li wiċċi l-pasta. U kien ħajjagħmel skandlu fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Jagħmel sfreġġju fuq wieħed mill-isbaħ u ċoħ li għandna fix-xandir lokali. U jiena qed ħanafżak Ġan biex hekk tara xi porkerija fuċċi ma teħiex il-makeup artist ma jħelli floor manager. Probabbli qed jipprova joħdi l-xogħol għax dal-aħħar hekk ma ħallix lira. ma dak u ma ieħor hija. Ma jħallix lira. Hekk kollox. Għandu kull dritt.
Informat ukoll li wara li tgħaddi l-elezzjoni jagħti imexxi l-Kamra tal-Aħbarijiet mill-tarif li għax kun jaf kollox ukoll. H-News. Iva. U l-assistent ikun id-direttur li għandi llum, il-bio. Fattu joħroġ l-istejjer li ħor jagħtihom il-kulur. Però għadni kemm irċevejt l-informazzjoni li nista' nitlaq id-dar. Il-biċċa di għandi ikla papali l-lejla għal-10. Waħda minn dawk li jinżlu li għasem. U tħadsbal għaliex minn għalija li għandi wkoll għandi logħba futbol u minn għalija li għada u hija l-lejla. All right. Issa, min ħajamel bħali? X'jagħmel? Jiġifieri apparti klaw xarba tajba. Ħatmu tmur għall-logħba u bl-istess mod. Jiġifieri dak huwa l-eżempju veru tiegħi. Imma bl-istess mod. Min, per eżempju, jagħmel lejl barra, ħareġ. U jgħidlek is-sena daħan u ma' training, jew minn xorob naqra iktar. Naf kellhom parti d-dar, jew għadu jaraw il-Eurovision, u jgħidu ħadd pjaċir, jew marqaġ biżejjed, jew xrob xi naqra żejda, jew kilt eżaġerat, u tgħid mela isma' nibqa' d-dar u għandi mmur xort ta' training, jew inkun qed neżaġera u nweġġa' lili nnifsi. Mistoqsija vera tajba. Ġan, waqt it-training isir ix-xogħol, isir il-bidla. Però daħob nispjega hekk jiena, ejja ngħidu li pereżempju din hija kostruzzjoni, illi inti waqt l-exercise ironikament il-kostruzzjoni tkissirha bit-tir illi timbena aħjar. Meta nagħmlu l-exercise dak li nagħmlu, il-muscles tagħna inkissruhom u mbagħad il-ġisem bl-ikel, bl-irqat, bis-serħan u bl-ilma isewwieħ u jerġa' jibnieh aħjar milli kien. Issa, jekk inti kissirtu waqt it-training u fil-ħin li suppost qed issir it-tiswija, minflok qed isir iktar tkissir, mela aktar alkohol, aktar irqat għad-doċċ, pereżempju tajt ngħidu aħna noqqas tarqat. U komplejt ix-xogħol. Inti min tħad irkupra qatt, ħad tkun aktar għajjien, ħad tkun aktar muġuħ u mhux ħad tħossok tajjeb. U għar-risposta tiegħek ħan wieġbek darb'oħra għax hawn is-sinjali tal-ajruplani għaddejjin u rrid nabdejhom. Anke teddit għandi hawn ġej. Aħjar ma nagħmlu. Ma inti m'intix qed iddejjem it-teddit x'affarijiet. Imma ċertu mossi ta' tħanxir ta' fint. Ejwa imma daka naqra mbaċċaġġ ta' għall-bżiża, jiġifieri jkunu mimlijin bl-arja. Però l-aħħar ħaġa, x'nagħmel jiena? Immur għall-ikla. Inti għandek għażla ikla jew futbol? Le, jien għandi biss. Fit-8 tibdi li ikla. Fit-9 u nofs irid inkun għall-logħba futbol. Prosit, mela inti ħadieħu ftit u x'fenkata mill-istajt nifhem sejjer jew le? X'fenkata, jiena ma tafx hemm fil-menju. Ikla. Mela għasel ikla ħafifa li ma timlix. U mela. Imma jekk ħan ikol ħafna. Għalfejn ħad ikol ħafna. Għax irid nieħu pjaċir niekol. Ismani, l-ikel, again, dik hija l-problema. M'għandekx tfittex il-pjaċir fl-ikel, hemm pjaċiri oħrajn fil-ħajja. Fosthom l-exercise. Oh, mima. Merx ta' ħankomplu nieħdu pjaċir wara dawn 15-il minuta. Jean-Claude Mikallef jirringrazzja lil MAF Hairdressing għax-xahar, Maison de la Beauté għal trattamenti ta' żbuħija u Sira Gazzo għal żraben u ħwejjeġ.